Familjari, ħbieb u bosta persuni mill-industrija tad-divertiment ingħaqdu sabiex jagħtu l-aħħar tislima lid-DJ magħruf Malti Ryan Spiteri qudiesa fis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Fl-omilija l-Arċipriet Dun Roderick Camilleri tkellem dwar l-abilità li kellu Ryan Spiteri illi permezz tal-mużika jaqgħad u jferraħ lin-nies. Meta t-tebut inħareġ mill-Knisja ndaqqet is-silta mużikali I Fly With You, kanzunetta sinonima ma' Ryan Spiteri u l-passjoni tiegħu għall-mużika. L-għażla tal-kanzunetta waslet għal mument emozjonanti e kif dawk preżenti selmu għall-aħħar darba lid-DJ b'ċabċipa twila. Ħanimmissjaw ħafna, bniedem ferrieħi, jaħseb kulħadd. Ryan bniedem kbir, ħabib sinċir ukoll. Esperjenzajna ħafna momenti sbieħ fejn konna ndoqqu flimkien. Tkellimna wkoll ta' ħbieb kemm Wayne Neely, kemm jiena intridu. Ryan kien close tagħna ħafna, konna nħobbuh, nibqgħu nħobbuh, ma ninsawh qatt. Kelli tfulija sabiħa miegħu, kellna missier u ommu dejjem raw kif għamlu biex ħadu ħsieb lil-Ryan u l-itfal u lilna dejjem joħorġuna. Nimmissjaw ħafna. Veru tifel li jkollok bżonn jgħinek. Apparti aħna tlifna diġà ċanu mużikali ovvjament. Tilfet li xi ħadd li huwa għażiż u għakona naħseb għall-mużika Maltija huwa bħal patrimonju ħajħalli patrimonju kbir kif nafu xedu ħafna nies dan. Aħna bħala ħbieb tiegħu ovvjament ninsabu kollha xukjati bin-nuqqas tiegħu. Nirringrazzjaw ta' kemm huwa jferraħ nies, nibqgħu niftakru kemm kien bniedem li kien igawdi l-ħajja. Ryan Spiteri ħala din id-dinja fl-età ta' 47 sena.